Wara snin ta' sistema ineffiċjenti u li tiswa madwar 2,000 euro biex tittermina prokura, il-Ministeru għall-Ġustizzja flimkien man-Notar Prinċipali tal-Gvern daħħal fis-seħħ sistema online u ħlas ta' 50 euro biss. Dan ingħad f'konferenza tal-aħbarijiet is-sibt wara nofsinhar fejn in-Notar Prinċipali tal-Gvern Keith Francis German spjega li din is-sistema ilha snin biex tidħol u issa la daħlet fis-seħħ se ġib magħha aktar trasparenza u lok għal inqas abużi. Fil-waqt li tnaqqas il-burokrazija, din is-sistema se tagħti ċertezza kemm liċ-ċittadin kif ukoll il-professjonisti u l-banek kollha. Fejn qabel kellek sistema fejn wieħed trid mur għand avukat jagħmel ittra uffiċjali l-qorti, jinnotifika n-notara kollha, il-banek kollha bi spiża ta' 2,000 hekk mhux 2,500 euro. Illum qed nafru dan is-servizz li b'sempliċi applikazzjoni jiġu fl-uffiċċju tan-notar tal-Gvern jimlew l-application kemm iċ-ċittadin u kemm in-notar jekk irid, ġifieri anke ċ-ċittadin waħdu llum jista' jaqbad u jimla din l-applikazzjoni u jħallas 50 euro biss, ġifieri 2% tal-ispejjeż li biss sa jħallas dan il-każ. Wara li tkun proċessata din il-formula fi żmien 24 siegħa it-terminazzjoni tkun ippubblikata fir-reġistru online. Permezz ta' dan ir-reġistru l-professjonisti u l-pubbliku ikunu konxi tat-terminazzjoni u bekk ma ssir l-ebda frodi. Ir-reġistru jista' jkun aċċessat billi ddaħħal l-isem il-kunjom u n-numru tal-identità tal-persuna. Hekk kif taċċessa d-dettalji s-sistema tella d-dokumenti kollha li juru t-terminazzjoni. Il-Ministru Bonnici sostna li dawn ir-regolamenti qed ikomplu jġibu aktar effiċjenza fis-sistema ġudizzjarja, xi ħaġa li dan il-Gvern sa mill-bidu ta' din il-leġislatura ried permezz ta' teknoloġija ġdida. Aħna minna ħilitna biex indaħlu sistemi ġodda tal-informatika, tad-differimenti bl-SMSs, tad-digriti by email, hemm numru ta' affarijiet in-notifiċi, eċetera. Issa għandna żew sistemi oħrajn, waħda ħabbarni għall-bieraħ u din li ħabbarni għall-lum, illi qed jagħmlu l-qasam tal-ġustizzja iktar effiċjenti u jagħmel sens għad-dinja tal-lum.